Wara li ġie żvelat li s-Segretarju Permanenti għall-Finanzi Alfred Camilleri ma approvax il-kuntratt ta' 163,000 euro li Chris Fern ta' lil ħabbiba tiegħu Carmen Chantar, il-Ministru José Herrera ħassu skomdu jikkummenta dwar dan l-aħħar skandlu tal-Gvern Laburista. No ma taħobx nagħti ġudizzji fuq il-kollegi. Herrera għalinna li ma kienx jaf id-dettalji tal-kuntratt li d-deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa ta' lil Chantar u der skomdu ħafna jikkummenta. Ma taf li deputat Prim Ministru ta' dan il-kontratt? Ma nafx x'ġib ta' kariga għandha, ma nafx x'pożizzjoni tokkupa. Ifimni paga salarju ma dejjem relatati mal-karigi. U meta ġbidnilu l-attenzjoni li s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri kien ikkonferma ma' Net News lotja ta' dan il-kuntratt mingħajr l-approvazzjoni tiegħu, Herrera der aktar skomdu. Hemm konferma ta' Segretarju Permanenti tal-Finanzi Alfred Camilleri, għandna konferma. Kondizzjoni tal-istorja u rrid niverifika l-fatt. X'inhuma l-kummenti tiegħek dwar? Ma nixtaqt nagħmel kummenti. Kristina Majra għal Net News.